Fil-ġranet li għaddew, l-Awtorità ta' Standards ta' Ħarsien Soċjali nediet għal konsultazzjoni pubblika set ġdid ta' standards dwar il-pjaga soċjali tal-vjolenza domestika. L-iskop ta' dawn l-standards huwa li l-vittmi tal-vjolenza domestika jqumu fuq saqajhom u jarfu li huma wkoll jistgħu jilħqu l-milja ta' ħajjithom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Standards ta' Ħarsien Soċjali, Matthew Vella, sostna li kulħadd jista' jipparteċipa u jaqsam l-idejat tiegħu f'din il-konsultazzjoni li se tibqa' miftuħa sa 3 ta' Awwissu li ġej. Dawn huma standards li qed jitkellmu aktar fuq kollaborazzjoni ma' stakeholders differenti, qed jitkellmu aktar fuq sinerġija, imma qed nitkellmu aktar li persuni li għaddew minn vjolenza domestika jew li huma għaddejjin. Dawn l-standards ser ikunu verament qed jgħinuhom u mhux ser ikunu standards maqtuwajn fis-sema, imma standards li qed jgħinuhom mod tanġibbli. Il-kap eżekuttiv spjega li permezz ta' dawn l-standards se tkun qed titjieb il-komunikazzjoni bejn dawk kollha involuti, fosthom il-pulizija u l-ħaddiema soċjali. Dawn l-standards ser ikunu qed jgħinu allura jservu ta' bridge kif min qed jipprovdi s-servizz ta' ħarsien soċjali mal-pulizija u ma' entitajiet oħra ikunu qegħdin jitkellmu ma' xulxin.